Laqda studenteska Pals ħarġet biċċar id-double standards tal-laqdiet studenteski li tlieta filgħaxija qalu li se jmorru jipprotestaw quddiem il-qorti. F'kitba fuq il-medja soċjali, il-Pals qalet li immu se attendi għal din il-protesta u saħqet li jitemmen fid-dritt tas-salut nad-dritt u l-indipendenza fil-ġudikatura dejjem u kull ħin, mhux meta jkun jaqbel. Hawnhekk ġie notat kif sena u nofsilu kien hemm attakk fuq il-ġudikatura mill-istess Għaqda Repubblika, iżda dakinhar ma nħarġet l-ebda stqarrija mill-istudenti u ma saru l-ebda protesti. Laqda studenteska referiet għal Meta Repubblika li dak iż-żmien kienet immexxija minn ħud deputat nazzjonalista Kerol Aquilina attakkat lil maġistrat Nadillija. Din il-Maġistrat Nadillija. Kif tista' Nadillija tkun u tidher li imparzjali? F'din il-kitba fuq il-medja soċjali, il-Pals tenniet li temmen li dawn l-azzjonijiet ta' solidarjetà għandhom isiru kull darba li membru tal-ġudikatura ikun attakkat. Pals qalet li laqdiet studenteski m'għandhomx ikunu selettivi u jażlu huma meta jħorġu stqarrijiet ta' solidarjetà mal-ġudikatura. Hawnhekk ġie sostnut li laqdiet jew għandhom ikunu favur li l-ġudikatura taħdem serenità l-ħin kollu jew le. One News u informat li għatta fakultajiet universitarji wafqu lezzjonijiet qabel il-ħin biex l-istudenti ikunu jistgħu jattendu għal din il-protesta. Mossa simili kienet saret meta ġiet organizzata taħdita minn Roberta Mezzola fl-aħħar xhur u wafqu lezzjonijiet apposta.